Sinjuri, nselmilkom u grazzi tal-li inaqattu magħna hawnhekk ġewwa Ħażebbuġ għal din l-attività bit-tema Għall-Pinnies. Attività organizzata mill-Partit Laburista bħala parti mill-kampanja Malta Flimkien. Illum il-format ta' din l-attività se tkun kemm xejn differenti minn dawk li kellna sa issa. Il-Prim Ministru Robert Abela, l-mexxej tal-Partit Laburista, ser ikun qiegħed hawnhekk magħna minn hawn ftit sekondi oħra u ser ikun qiegħed jirrispondi għad ta' mistoqsijiet mill-pubbliku li hawn hawnhekk preżenti. Fostna għandna wkoll lill-kandidati tas-7 distret ser nkun qiegħed insemmihom ukoll u nagħtuhom ċabċipa lkoll kemm aħna. Melkim Paul Aġus Galja, Ian Borch, Alicia Buġeja Sajt, Naomi Kakija, Aron Farrugia, Giulia Farrugia Portelli, Christopher Grima, Silvio Xkembri u Fler N. Vella. Sinjuri, qabel ma nagħtu bidu għal din l-attività bis-sem tal-Prim Ministru l-mexxej tal-Partit Laburista filmat mill-isbaħ li se jdaħħalna aktar fl-atmosfera tal-kampanja Malta Flimkien. Dan il-poplu u mimli mħabba l-pajjiżu. Konna pon wieħed quddiem pandemija li redet lid-dinja. Ġejt fdat minnkom sabiex immexxi pajjiż fl-eqqel ta' dawn l-isfidi. Iżda, illum nistgħu ngħidu li għelibna ħafna minnhom. U għelibnihom għax konna flimkien. Tim wieħed maqut, Tim Malta. Ejja niġibdu ħabel wieħed biex mir-rebbija li ġejja dan il-pajjiż ikun jista' jkompli fit-triq tan-normalità. Se niddeċiedu fis-26 ta' Marzu għax mal-moment li jibda l-isbaħ perjodu għall-familji Għawċin u Maltin jien irridkom iffokati biss fuq dak li huwa għażiż għalikom fil-ħajja ta' kuljum. Issieħbu fil-kampanja tagħna għax tagħna il-kampanja tal-għaqda, tagħna il-kampanja ta' min iħobb, tagħna il-kampanja ta' min ma jibżax mill-bidla, il-bidla li nistgħu nġibuha biss flimkien. Maltin flimkien il-futur sabiħ. Sinjuri, nilqgħu issa magħna lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela sabiex nagħtu bidu għal din l-attività Għall-Pinnies. Grazzi. Prim Ministru, sa sbieħ il-ġimgħa filgħodu kont qiegħed fi Brussell għas-summit speċjali tal-Kunsill Ewropew dwar is-sitwazzjoni fl-Ukrajna. Naturalment kemm xtaqt li kont parteċipi wkoll hawnhekk magħna fil-kampanja mal-irwol ta' Prim Ministru s-serjetà titlob illi kellek tkun qiegħed fi Brussell. Dak li qiegħed jiġri huwa xokk għal kulħadd. Il-kummenti tiegħek. Iva, sewa tgħid Wayne. Kellna lejl intensiv ta' diskussjonijiet sassijat bikrin ta' filgħodu. Atmosfera, esperjenza surreali li litteralment meta daħal
meta intervjena b'mod virtwali il-President Ukren Zelensky laqqas ikollok is-saħħa titkellem. Tisimgħu jirrakkonta l-esperjenzi li ġraw tul il-ġurnata u jagħlaq l-intervent tiegħu tafx qalilna probabbilment din hija l-aħħar darba li se tkunu qed titkellmu miegħi għax naf li issa l-warajja qegħdin. Dan kien dal-lejl illi għaddejna minnu. U tisma' mbagħad diversi mexxejja l-aktar dak li tal-pajjiżi li huma l-aktar mill-qutin, il-pajjiżi tal-madwar tal-Ukrenja. Tisma' l-Prim Ministru Pollak, Prim Ministru tal-Ungerija, Prim Ministri tal-pajjiżi Baltiċi, dak tar-Rumanija, dak tal-Slovakkja. U tibda tisma' esperjenzi fosthom fuq l-influss ta' refuġjati illi hemm, il-mijiet u f'każijiet eluf ta' kilometri ta' fruntiera illi jmissu mal-Ukrajina u għal daqstant bir-realtajiet li hemm on the ground bħalissa. U tibda tapprezza mbagħad kemm aħna xxurtjati li ngħixu f'dan il-pajjiż sabiħ fejn għandna l-istabilità, għandna l-paċi, għandna s-serħan il-moħħ. U jekk tgħidu li forsi l-inqas ħaġa li stennejt f'sentej hija li ikollok kunsilli Ewropej wieħed wara l-ieħor, l-ewwel il-pandemija, f'Marzu tal-2020 bdejna niltaqgħu daqqa virtwalment, daqqa fiżikament. U mbagħad temmlu huma gwerra. Daw il-Kunsilli Ewropej li kellna f'dal aħħar sentej. Bdejna bil-pandemija, mbagħad fuq l-irkupru ekonomiku, u mbagħad kellna il-budget Ewropew, l-iktar kunsilli intensivi li kien hemm f'dal aħħar snin. Imma għamilna xogħolna. U rejna anke fuq livell Ewropew l-importanza tal-unità, tal-għaqda. U kemm l-għaqda nisħaq ħafna dwarha fuq aspett lokali u hija kruċjali biex tista' tmexxi pajjiż, imma tara wkoll kif fuq livell Ewropew hija kriterju kruċjali. U mbagħad komplejna nitħattu l-bieraħ u dħalna fil-miżura importanti tal-sanzjonijiet. U hemmhekk il-Kunsill Ewropew ta' Direzzjoni Politika lill-Ministri u lill-Ambaxxaturi fej iddaħħlu sanzjonijiet ekonomiċi, inkluż fuq il-mexxejja tal-Federazzjoni Russa. Aħna bħala pajjiż ħadna deċiżjoni wkoll illi nagħtu għajnuna umanitarja li se tkun tikkonsisti maġġorment f'mediċinali li se nkunu qegħdin nibatu lejn l-Ukrajna. U rajna wkoll l-impatt tas-sanzjonijiet għaliex ma tridx tara biss inti li tagħmel is-sanzjonijiet imma mbagħad tevalwa l-impatt li se jkollhom fuq kull pajjiż. U fil-każ tagħna il-sanzjonijiet li se jsiru fuq l-aspett kummerċjali prinċipalment almenu minn dak li rajna s'issa mhumiex se jkollhom impatt li huwa wieħed sostanzjali. Hemm numru ta' investituri li investew partikolarment fir-Russja illi qed naraw li jistgħu jiġu impattati anke jekk ikun hemm friża tas-settur bankarju, imma qegħdin insegwu u qegħdin attenti ħafna biex naraw illi nipproteġu kemm nistgħu il dawn l-investituri. Imbagħad imma hemm areas oħra li qegħdin attenti ħafna dwarhom fosthom iż-żieda li dal-inkwiet li għaddej bħalissa li l-sanzjonijiet isset nitkellmu żieda li jista' jkun hemm fiż-żieda tal-prezz taċ-ċereali u fiż-żieda tal-prezz tal-qamħ għaliex l-Ukrajna hija esportatur ewlieni kemm taċ-ċereali u kemm tal-qamħ. U mbagħad it-tieni aspett li qegħdin attenti ħafna lih huwa il-prezz tal-materja prima illi jintuża l-produzzjoni tal-gass u naturalment tal-kurrent elettriku. Il-gass, kurrent elettriku u l-prodotti anċillari. U din hija realtà li qegħdin attenti ħafna liha u hawnhekk nerġa' nagħmel il-weda tiegħi qudiemkom illi jkunu xi jkunu ċirkostanzi aħna se nibqgħu nżommu l-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Rajna l-prezz taż-żejt il-bieraħ mal-ewwel ċaqliqa ta' inkwiet jibda tjela l fuq, l-istess il-gass isegwi mbagħad b'mod naturali. U l-istess ukoll jekk se jkun hemm diżieda fil-prezzijiet taċ-ċereali u tal-qamħ, aħna se nerġgħu nagħtu l-istess commitment bħala gvern li se nibqgħu aqoċċa mal-poplu tagħna u se nibqgħu nipproteġu lin-nies.
U l-biraħ tkellimt u tajt kummenti wkoll lill-medja u tkellimna favur il-poplu Ukren. Da ma jfissirx li b'xi mod aħna morna kontra l-prinċipju tan-newtralità. Għaliex il-messaġġ li batt il-bieraħ kien wieħed favur il-paċi u favur il-ħajja. U lanqas aħna ma nistgħu nieħdu pożizzjoni illi ngħidu kull persuna li hija ta' dixxendenza jew nazzjonalità Russa hija ħażina. Għax dik tkun pożizzjoni żbaljata. Jiena naf kemm hemm persuni u perswas li hemm aktar illi ta' nazzjonalità Russa ma japprovawx minn dak illi ġara. U għaldaqstant bħala pajjiż ħadna dil pożizzjoni importanti favur il-poplu Ukren imma mingħajr ma nikkundannaw lil kull persuna ta' nazzjonalità Russa x'dak ikun żball fil-fema tiegħi fundamentali min aġixxa u għamel il-ħażin se jkollu sanzjonijiet ibsin li huma fuqu u bħala pajjiż aħna se nkunu qed nimplementaw dak il-sanzjonijiet kollha li l-bieraħ bilna dwarhom bħala Kunsill Ewropew. Prim Ministru, nirringrazzjawk fissem il-ħidma wkoll li qiegħed tagħmel mhux biss ġewwa Xtutna ma wkoll lil minn Xtutna fissem il-poplu Malti Wawċi grazzi tal-ħidma intensiva tiegħek. Kif spjegajt fil-bidu ta' din l-attività bit-tema qalb in-nies se nkunu qegħdin nieħdu qatt ta' mistoqsijiet minn fost il-pubbliku hawnhekk preżenti. Iż-żgħażagħ huma kruċjali wkoll fit-tnedija ta' din il-kampanja u diġà rajna ammont ta' proposti li ġew mnedija għaż-żgħażagħ. Fi kliem il-Prim Ministru żgħażagħ mhumiex biss il-mexxejja tal-futur ta' għada imma wkoll il-mexxejja ta' issa. Nitilqu mal-ewwel bħejdin il-mistoqsija tiegħek lill-Prim Ministru Robert Abela. L-ewwel nett, Prim Ministru, xtaqt nirringrazzjak talli tajtna l-opportunità biex insaqsuk dawn id-domandi. Ftit tal-ġimgħat ilu jiena student tal-MCAS l-ewwel nett u nifforma parti mill-Kunsill u kienu nur bħala Kunsill u anke bħala studenti tal-MCAS meta inti ġejt u nawgurajt iċ-ċentru ta' riżorsi ta' stoffa u ta' kalibru ta' livell kbir. Xtaqt ukoll nirringrazzjak talli erġajt żidtilna l-istipendju. Allura l-mistoqsija tiġi waħda, jekk il-Gvern Laburista jerġa' ġifdah tal-5 snin li ġejjin, ħanerġgħu naraw żieda fl-istipendju? Grazzi. Ir-risposta tiegħi hija iva jekk il-poplu jogħġbu jerġa' jagħtina l-fiduċja tiegħu se jerġa' jkollna żieda fl-istipendji ta' 15%. U il-kredibilità tagħna li se nwettqu dak li qed inwijat illum hija t-track record tagħna. Semmejta tajjeb inti u se nerġa' nsemmiha jiena. Aħna konna l-gvern li fl-aħħar budget żidna l-istipendji b'10%. U ma żidniex biss l-istipendji imma għadna ħanippremjaw il-bżulija. U kif sarrafna dak il-prinċipju fil-prattika? Billi għadna illi jekk iż-żgħażagħ tagħna intitolati għall-istipendju qed jirċievu stipendju imma jażlu li jaħdmu jekk ikunu qed jaħdmu sa 25 siegħa fil-ġimgħa hemmhekk iżommu l-istipendju sħiħ ukoll, jiġifieri jżommu s-salarju tagħhom u jżommu wkoll l-istipendju b'mod sħiħ. U mbagħad dil-ġimgħa komplejna nuru fejn qed tħabbat qalbna u qalbna tħabbat maż-żgħażagħ. U nidejna skema illi naturalment tidħol fis-seħħ biss jekk intom tatuna l-fiduċja tagħkom illi nkomplu mmexxu l-pajjiż għal 5 snin li ġejjin fejn lil first time buyers kollha ta' pajjiżna li żgħażagħ lil koppji persuni single il-kull min jiddeċiedi insomma li jixtri dar residenzjali għall-ewwel darba. Qed ngħidulu illi bżieda mal-iskemi kollha li diġà hemm fis-seħħ għal persuni li jkunu qed jixtru l-ewwel dar residenzjali tagħhom. Se ndaħlu fis-seħħ miżura li noħduha lura għall-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena, jiġifieri kull min xtara fl-ewwel ta' Jannar il-qudiem se jkun qiegħed jieħu din l-iskema li permezz tagħha il-Gvern se jkun qed iħallas 1,000 euro fis-sena
għal 10 snin mis-self illi dak li jkun ħa minn għand bank biex jiffinanzja x-xiri tad-dar tiegħu. Jiġifieri se nkunu qegħdin nagħtu liż-żgħażagħ first time buyers oħrajn bżieda mal-iskemi li diġà tajna 10,000 euro oħra biex ngħinuhom iwettqu il-ħolma tagħhom ta' l-ewwel dar tagħhom illi ssir realtà. U għalhekk l-għażla illi għandu kull wieħed u waħda minnha fis-26 ta' Marzu hija dwar dan ukoll. It-track record tagħna dwar il-kredibilità tagħna jitkellem għalina. Dejjem dak li wedna wettaqnieh. U għalhekk nitkellmu wkoll dwar il-prinċipju tas-sostenibilità. Li mhux inwedu kollox il kulħadd, li mhux inqumu filgħodu, noħolmu fi proposta u flaxija inħabbruha, l-affarijiet ma jsirux hekk. Ma jsirux hekk. Għalhekk il-miżuri tagħna dejjem naraw li mhux biss dak li nħabbru nistgħu nsostnuh, imma nibqgħu dejjem nibnu miżura fuq miżura u dejjem insaħħu. U dak il-prinċipju li mxejna bih f'kull budget, inniedu miżura u l-budget ta' wara naraw kif nistgħu nibqgħu nsaħħu fuqha. U għalhekk li dal-moviment jibqa' il-garanzija tas-serħan il-moħħ għal kulħadd. Liż-żgħażagħ nibgħatilhom messaġġ ċar ħafna. Għamlu kuraġġ. Tiddejqux toħolmu u l-ħolm tagħkom, l-aspirazzjonijiet tagħkom wettquhom realtà. Kunu ambizzjużi fil-ħolm u fl-aspirazzjonijiet tagħkom, lilna bħala gvern se ssibuna warajkom biex l-aspirazzjonijiet tagħkom tagħmluhom kollha realtà. Aħbar mill-isbaħ mill-Prim Ministru Robert Abela illi wara li kien dan il-gvern stess illi fl-aħħar budget ħabbar żieda fl-istipendju b'10% il-Prim Ministru għadu kemm tagħna aħbar mill-isbaħ li jekk ningħataw il-fiduċja fis-26 ta' Marzu l-istipendju jiżdied bi 15%. Lilin mis-settur tal-edukazzjoni u mis-settur tal-żgħażagħ, is-sem taż-żgħażagħ se nkunu qegħdin induru fuq tema oħra importanti, l-ambjent. L-ambjent illi ngħatat bħala priorità ewlieni minn dan il-gvern anke matul il-kampanja elettorali. Infatti, wieħed mill-persuni li tkellem dwar dan kien is-sindku tal-Ħarmrun, Christian Sammut. Qiegħed hawnhekk fostna, Christian, nistiedek sabiex tgħaddi ir-rimarki tiegħek. Grazzi. Nixtieq nibda bis-sodisfazzjon tiegħi illi għall-leġislatura li ġejja il-lokalità tal-Ħarmrun ħajkun qiegħed wieħed minn dawk li jibbenefika minn din il-proposti. Hija ħaġa sabiħa li mingħajr bħalissa li hija l-fabbrika tal-ħalib ħadd inbidel fi spazju miftuħ residenti. Spazju li ħajoffri wkoll parkeġġ taħt l-art kif ukoll ħajkun hemm ġinien pubbliku ta' daqs ta' madwar 10 tonnit. Daw huwa xi ħaġa bżonn juża residenti tagħna, post urban għall-aħħar huwa parti importanti reġenerazzjoni ta' dan il-lokal. Prim Ministru xtaqt insaqsik, għax ħafna nies qed isaqsuni, x'inhu l-vijabilità ta' dan il-proġett u l-benefiċċji li ħajkun hemm. Mhux il-proġett tagħna biss ukoll, imma għax hemm ħafna oħrajn ambjentali u jiena ċert ukoll illi l-Partit Laburista ħajkun qiegħed iwettaq dan il-proġett ukoll u l-oħrajn ukoll għaliex it-track record jidher biċ-ċar li aħna dak nwedu nwettquh. Grazzi Chris, u nixtieq nirringrazzjak tal-ħidma kbira tiegħek li tagħmel għall-lokalità tal-Ħamrun. Għaliex naf fid-diversi konverzazzjonijiet li jkollna kemm għandek il-Ħamruniżi għal qalbek. Malti sbaħ b'ambjent aħjar. Il-prijorità ġdida ta' dan il-gvern. U kien għalhekk li waħda mill-ewwel 5 proposti li nidejna meta għamilna l-ewwel konferenza stampa biex nibdew inniedu l-ewwel proposti tal-manifest elettorali li jekk tatuna l-fiduċja joħodna għall-leġislatura li ġejja, kien l-investiment qawwi fil-qasam ambjentali ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. L-istess investiment li għamilna fl-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna. U nfakkar minn fejn tlaqna. Fl-2013, ir-realtà kienet li l-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna flok kienet katalista l-investimenti, ġifieri kienet
tattira l-investiment kienet waħda mir-raġunijiet għal l-investiment ma kienx qed jiġi f'pajjiżna. U ftakru kif kienet l-ekonomija tal-pajjiż fl-2013. Ekonomija staġnata kellna. U hemmhekk fejn ittieħdet imbagħad aktar il-qudiem id-deċiżjoni importanti ta' investiment ta' 700 miljun euro fl-infrastruttura tat-toroq tagħna u l-proġetti li saru. M'hemmx għalfejn noqgħod insemmihom jien għax nesperjenzawhom ta' kuljum u waslu għal tnaqqis fl-emissjonijiet, tnaqqis fit-traffiku, tnaqqis fl-istennija fit-traffiku. U issa, fil-waqt li dak il-proġetti jridu jibqgħu għaddejjin sakemm jingħalaq dak l-investiment ta' 700 miljun, u mbagħad naturalment irid ikun hemm investiment li jibqa' ongoing fl-infrastruttura tat-toroq. Imma il-prijorità ġdida tagħna hija illi jkollna dal-investiment ambjentali b'saħħtu ambizzjuż ħafna qed nitkellmu 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin illi jekk tagħtuna l-fiduċja se nkunu qegħdin inwettqu dal-proġetti li jien nemmen se jibdlu wiġġ dal-pajjiż kompletament. Immaġinaw, binja hija fejn hi. Illi llum hija żviluppata, hija tal-privat, il-gvern bil-kunċett il-ġdid illi qed irresqu l-quddiem ta' Urban Green Reclamation jixtri dik il-proprjetà mingħand il-privat, iwaqqagħha u jagħmilha spazju miftuħ, ġinien. Jew spazju aħdar sempliċi fejn il-familji jistgħu jmorru jgawdu l-ħin tagħhom flimkien mat-tfal, mal-familji tagħhom, mal-ħbieb. U dal-kunċett huwa primarjament, Chris, ambjentali vera. Imma mbagħad jaqgħad katina tista' tgħid mal-prinċipju l-oħor tant importanti tal-kwalità tal-ħajja. U aħna nemmnu illi l-ambjent huwa kruċjali jekk il-poplu tagħna rridu nofrulu kwalità ta' ħajja aħjar. U nemmnu wkoll għaliex meta titkellem fuq suġġett bħall-ambjent, tkun konvint fuq dak li qed tgħid, mhux titkellem għal konvenjenza. Aħna nemmnu li ambjent san, ambjent tajjeb, mhux talli huwa kompetitur tal-iżvilupp ekonomiku, talli huwa l-aqwa katalista tal-iżvilupp ekonomiku li jkun wieħed tajjeb. Mela, mhux dak li forsi dejjem hemm minna li ambjent b'saħħtu se jfixkel l-iżvilupp ekonomiku. Bil-kontra, ambjent b'saħħtu, ambjent sabiħ, ambjent tajjeb, huwa kruċjali, huwa ta' sostenn għal żvilupp ekonomiku tajjeb. U jgħidulek żviluppaturi u investituri barranin li jiġu f'pajjiżna u jgħidulna ara dan huwa pajjiż fejn għandkom infrastruttura tat-toroq b'saħħitha, fejn għandkom strutturi ta' governanza tajbin u jsemmulek il-vantaġġi enormi li għandu pajjiżna. Imma fuq in-nuqqas ta' spazju ħodor jikkummentaw ukoll. U aħna dak mhux biss nisimgħu imma qed nindirizzawh ukoll. U dalgħodu kemm fraħt meta inawgurajna l-qortin f'Għawdex li tara kemm verament dak li qed nitkellmu dwaru kemm aħna konvinti minnu, u mhux biss qed nitkellmu ma' dak li qegħdin ngħidu, qegħdin iwettquh fil-prattika. U dal-investiment fil-prattika x'ħajkun ifisser? Qed nitkellmu dwar aktar parks pubbliċi. U ġa bdejna. Jekk insemmi l-Park Nazzjonali ta' Qali, hemmhekk kellek il-kunċett tal-Urban Green Reclamation li ħaddimnieh fil-prattika diġà. Kellek fabbrika tal-konkrit, dilapidata ma tintużax, mitluqa, kruwa kbira, ħadnija lura, u llum qed nitkellmu dwar spazju miftuħ aħdar kbir illi se jiġi gawdut mill-familji kollha tagħna, mit-tfal tagħna. Insemmi l-ikbar proġetti ta' urban greening illi qattra pajjiżna. Insemmi żoni pedonali f'kull lokal. Għaliex? Qed nitkellmu ġo ħażebbuċ. Nifhem li mhux possibbli illi tagħlaq it-toroq tat-traffiku fost il-ġimgħa, għat-traffiku fost il-ġimgħa, ma li ikollok fost il-ġimgħa toroq miftuħin għat-traffiku u mbagħad fit-tmiem il-ġimgħa fil-weekend ikollok ċertu toroq f'lokalitajiet illi jkunu magħluqin u jistgħu jitgawdew min-nies. Mhuwiex kunċett tajjeb u rajna. F'postijiet insemmi x-Xewki Għawdex rajna ħadem fil-pjazza. Għamel differenza enormi. Hemm diversi postijiet fejn jitħaddem ukoll. Imma jrid ikollok il-kuraġġ u l-ambizzjoni li tasal. Insemmi wkoll spazju ħodor miftuħa tkellimt fuqhom aktar qabel tunnels għat-traffiku.
sa fejn possibbli. Semmejna l-proġett ta' Triq Sant'Anna fil-Furjana. Proġett meravilja. Jiswa l-flus, imma għandna l-flus li qegħdin hemmhekk biex dal-proġett nistgħu nwettquh. U daw proġett li jingħaqad ma' kullana ta' proġetti oħra fejn qed naraw kemm meta qed nitkellmu fuq il-proġetti l-kbar u fil-proġetti iżgħar f'kull lokalità, illi kull wieħed u waħda minnkom biex imur igawdi spazju aħdar, spazju miftuħ, ma jkollux għalfejn jaqbad karozza biex jasal, li inti tista' tiddeċiedi tgħid bil-mixi, bil-pass, tista' tkun within walking distance għal dan l-ispazju miftuħ mingħajr ma jkollok il-ħtieġa li taqbad u jkollok issuq il-vettura tiegħek. U x'irridu? Irridu allura pulmun aħdar fil-lokalitajiet tagħna. U dwar il-garanzija li dal-proġetti jitwettqu, qed nagħtikom il-kelma tiegħi illi dil-proposta qed nagħtikom il-kelma tiegħi li hemm il-budget li huwa allokat u dak kollu illi wedna se jiġi implementat fi żmien illi qegħdin inwedu. Imbagħad tgħidu li imma dal-proġetti uniqfu hemm? Le. Għax aħna meta qed nitkellmu dwar li rridu tisħiħ fl-ambjent tagħna, qed naraw is-settur b'mod holistiku. Fenomenu ġdid, u ġdid insomma ilu magħna snin, imma qed nirrikonoxxu issa aktar mill qatt qabel. It-tibdil fil-klima. U iltqajna f'diversi summits anke ta' mexxejja Ewropej fejn tħaddidna dwar dal-fenomenu u rajna s-sajf l-għadda foresti li nħarqu barra minn pajjiżna, maltempati li forsi qatt ma rajna bħalhom, dan kollu il-konsegwenza ta' tibdil fil-klima li għal ħafna snin id-dinja m'għamlet xejn dwaru. U aħna x'qegħdin nagħmlu hawnhekk? Tgħidu li għadna ċassi? Le, konna proattivi. Ħansemmi miżura waħda minn diversi. Il-projbizzjoni tal-importazzjoni tal-plastik, dak li jintuża l-darba waħda biss, magħruf bħala is-single use plastic. Daħħalniha numru ta' xurilu, issa daħħalna l-projbizzjoni tal-bejħ ta' prodotti ta' single use plastic. Imma ma waqafniex hemm. Il-kwalità tal-arja. Essenzjali jekk irid ikollna kwalità ta' ħajja ħjar għan-nies. X'għamilna? Hemmhekk ukoll fl-aħħar budget u f'budgets ta' qabel għamilna inċentivi b'saħħithom, u meta ngħid b'saħħithom qed nitkellmu eluf ta' euro, fejn dak li jkun ninċentivawhom mhux nisfurzaw lin-nies, ninċentivawhom biex jibdlu il-karozza tagħhom minn waħda li taħdem bil-petrol jew bid-diesel għal waħda elettrifikata. Eluf ta' euro prattikament qed inħallsu nofs il-valur ta' vettura biex dak li jkun jagħmel il-qalba. U tifranka registration tax ukoll għandek ħafna benefiċċji illi huma allaċċjati ma' din il-qalba. Insemmi proġetti oħra importanti bħal shore to ship. Dak il-proġett aktar minn 50 miljun euro li qed nagħmlu maġġorment b'fondi Ewropej fil-port il-kbir fejn se jkun ifisser li l-vapuri li jidħlu ġewwa l-port ma jibqgħux kif inhom llum bil-generators u bil-magni mixowlin biex jistgħu jiġġeneraw il-kurrent elettriku lejha jitfu il-magni u jieħdu l-kurrent mill-art. Dal-istess proġett bħalissa beda l-proċess biex isiru wkoll ġewwa l-Malta Freeport. Mela dawn huma inizjattivi illi għamilna flimkien biex insaħħu dal-qasam li huwa tant importanti għal pajjiżna u anke globalment. U għamilni żjed ukoll l-investiment EcoHive. X'inhu dan l-investiment? Huwa proġett kbir ta' 500 miljun euro li permezz tiegħu l-iskart, illum kif isnieh l-iskart dejjem? Bħala skart. Jiġifieri xi ħaġa li rridu neħelsu minnha. Il-kunċett tal-EcoHive huwa li jibdel dak li dejjem hemm minnha dwar l-iskart. Li l-iskart tagħmlu riżorsa. U dal-investiment ta' 500 miljun għandek il-parti li tissejjaħ tal-waste to energy u diversi partijiet oħra minn dal-proġett fej kull farka skart li jkun hemm li tiġi ġenerata se tintuża u se tinqaleb għar-riżorsa. Jiġifieri araw kemm għamilna inizjattivi b'saħħithom u ħud għad iridu jsiru u ħud jekk insemmu l-waste to energy hemm proċess li qiegħed fis-seħħ diġà sabiex naslu u jkollna dan il-proġett. U mbagħad insemmi wkoll il-pjan tar-kupru. Mela aħna kif tafu fl-2020 f'Ġunju tal-2020 ġibna għal dal-pajjiż l-ikbar budget Ewropew li qatt kellu pajjiżna doppju ta' dak li ġabu ta' qabilna, ma
ma waqafniex hemm. Imbagħad il-Kummissjoni Ewropea flimkien mal-Kunsill Ewropew iddeċidew li jagħmlu pjan ta' rkupru li kien marbut mal-pandemija, li kien bżieda allura ma' dak li rnexxilna ninnegozjaw għal pajjiżna. U f'dal pjan ta' rkupru kull pajjiż rid jippreżenta programm. Il-programm tiegħu il-Kummissjoni Ewropea biex jew tapprovah jew tiċħdu. Jekk tapprovah għal pajjiżna konna se nġibu aktar minn 320 miljun euro, jekk tiċħdu konna ħanibqgħu b'xejn. U niftakar meta konna tinfasslu dal-pjan, il-ħbib tagħna tal-oppożizzjoni kienu qalulna u qed iddumu u ma tafux x'qed tagħmlu u m'għandkomx idea ta' dal-pjan kif ħatfassluh, ħadna l-ħin li kien hemm bżonn, bagħtna l-pjan għand il-Kummissjoni u meta l-President tal-Kummissjoni Ewropea ġiet Malta, Ursula von der Leyen, kellna konferenza stampa u iddeskrivit il-pjan tagħna bħala l-aktar wieħed ambjentalment b'saħħtu mill-programmi tas-27 stat membru. U hemm ukoll aħna nofs dal-pjan ta' rkupru, nofs is-somma li kellna allokata, wettaqnija jew stradajnija għal proġetti ambjentali. Għax dak nemmnu li hija l-prijorità ġdida ta' dan il-pajjiż. Żvilupp ekonomiku li jrid jibqa' dej għaliex bil-fors li biex twettaq dal-proġetti irid ikollok il-fondi u għandna illum ekonomija ċertifikata mill-Kummissjoni Ewropea wkoll bħala l-iktar waħda li hija mbassra li tkun qed tikber fl-Unjoni Ewropea kollha, imma mbagħad irridu nabbinaw ukoll il-proġetti ambjentali biex noħolqu dak il-bilanċ tant importanti li jwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar għal kull wieħed u waħda minnha. Il-Prim Ministru tkellem tajjeb ħafna dwar il-bilanċ bejn is-settur ekonomiku, l-iżvilupp ekonomiku u l-ambjent. Infatti anka dan il-gvern matul il-pandemija, l-pandemija eżempju perfett ta' kemm il-gvern ta' s-sapportijaw l-negozji. Magħna infatti għandna lil Norbert Grixti li jaħdem f'Lukanda u xtaq jgħaddi l-intervent tiegħu. Norbert. Prim Ministru, kif appena ħadd il-kariga inti kważi wafqet id-dinja, kellna l-ikbar kriżi mill-aħħar gwerra law. U vera kont żventurat fl-opinjoni tiegħi. Parek inti kont żventurat, aħna li naħdmu fl-industrija tat-turiżmu konna vera fortunati, ta' konna fortunati, għassibna lilek u l-miżuri li ħadd dak li huma weight supplements, ġifieri il-ħlas tal-pagi diretti lil min jaħdem fl-industrija. Il-loans li offrejtunna b'interessi baxxi, il-posponiment ta' kontijiet, bis-saħħa ta' daw il-miżuri, ġew salvati għexieren ta' eluf ta' impjiegi. Bis-saħħa ta' daw il-miżuri salvajna l-industrija. Issa ġej sajf nista' nagħti garanzija lil kulħadd li ġej sajf tajjeb ħafna fit-turiżmu. U bis-saħħa tal-miżuri l-industrija għadha teżisti għax kieku ma jentuniex ma teżistix l-industrija tat-turiżmu. Jiena mistoqsija żgħira ħa nagħmellek. Jekk Alla ħares qatt, terġa' tgħaddi xi sħaba sewda minn fuqna. Tkomplu tkunu ta' shoulder għalina, tkomplu tissapportjawna. Norbert, konna ta' spalla għan negozji fl-iktar momenti diffiċli u se nibqgħu nkunu ta' spalla għażmin li ġej. U nisma' Norbert jitkellem, niftakar fiek Mr. Żball kien it-tnedija tat-tieni pakkett ekonomiku li konna nidejna, t-tieni pakkett ta' support li kien ġivarat mill-Lukanda li jmexxi Norbert, kien pakkett storiku għaliex ilħaqna qbil mal-imsieħba soċjali f'mument ta' pressjoni li meta nitkellmu dwar Marzu tal-2020 kienu momenti straordinarji fej għalaqna ix-xater għal maġġoranza tal-ekonomija tagħna retail għal lukandi, għalaqna l-ajruport, għalaqna non-essential retail outlets. Ara x'għalaqna konna ta' servizzi.
U niftakar f'waħda mit-taħdidiet li kien ikollna ma' Norbert u ma' diversi lukandira oħra u dawk li jaħdmu fis-settur tal-ospitalità, kienu qalulna kelma waħda niftakarha ċara. Għalaqtulna is-sors kollu tal-introjtu tagħna. Ma qalulna t-tieni ħaġa, nemmnu li hekk meħtieġ. U aġixxejna bit-12 ta' Marzu l qudiem l-ewwel priorità kienet li nipproteġu s-saħħa tan-nies. U għamilniha u ħadna l-miżuri restrittivi kollha li ġew rakkomandati lilna mill-awtoritajiet tas-saħħa. Ma dak l-ewwel pass. Għax imbagħad tajjeb nipproteġu s-saħħa, ma id-domanda ta' Norbert u ta' sħabu li jmexxu l-lukandi kienet se nagħmlu bl-impjegati tagħna. Se mmorru għal mass redundancies, jiġifieri għat tkeċċijiet tal-massa. U niftakar kien ġie pubblikat artiklu fit-Times of Malta u kien jgħid aktar minn 50,000 persuna mistennija tkun qiegħda bl-effetti tal-pandemija. Immaġinaw aktar minn 50,000 persuna f'Malta, popolazzjoni ta' 500,000 euro, 500,000 ruħ, bej wieħed u ieħor, li tkun bla xogħol. Dak id-bassir li kellna. Illum qabel ġejt hawnhekk tawni l-aħħar statistika tal-qatt f'pajjiżna. Lanqas numru ta' persuni qiegħda li qatt kellu pajjiżna. Lanqas numru. U semmija Norbert, tgħidu li ma diġrat b'kombinazzjoni. Żgur li le. Daqs kif ma ġarax jew ma seħħx b'kombinazzjoni, id-tbassir li kellna texieren ta' eluf ta' persuni mejta bil-pandemija. Dak iż-żewġ tbassiriet aħna kellna mill-esperti ekonomiċi u l-esperti tas-saħħa. Qatt qawwi u għexieren eluf ta' persuni mejta. U għax ħdimna bil-għaqal, għax dal-poplu ġibet ħabel wieħed flimkien. Irnexxilna nelbu u nelbu b'suċċess daw is-sfidi. U nidejna diversi miżuri, nsemmi l-weight supplement. 800 euro fix-xahar għal kull ħaddiem sabiex niżguraw li ħadd ma jispiċċa bla xogħol. L-iskema ta' tax deferrals. Insemmi li raħħasna il-prezzijiet tal-enerġija fi pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Meta nitkellem enerġija, nitkellem petrol u diesel, il-fuels. Żammejna il-prezz tal-enerġija stabbli. U meta ngħid stabbli jfisser li mogħliex. Għan-negozji ħallasna parti mill-kontijiet tad-dawl u mill-kontijiet tal-kera. Dawk huma realtajiet u llum, b'konsegwenza ta' dak kollu għandna l-anqas prezzijiet tal-enerġija, tal-petrol u tad-diesel fiż-żona euro. Dak li jfisser f'pandemija. Imma dak huma s-sentej li għaddew, issa rridu nitkellmu dwar il-futur ukoll. U x'għamilna aħna? Waħda mill-ewwel 5 proposti tal-manifest elettorali tagħna. Għall-ewwel darba fl-istorja tal-pajjiż naqqasna il-corporate tax rate, jiġifieri ir-rata ta' taxxa li titħallas mill-kumpaniji tagħna. U dak Norbert huwa l-ikbar sinjal ta' fiduċja li aħna nemmnu fin-negozji tagħna. U tgħidu li imma nemmnu fin-negozji, ġastax nemmnu fin-negozji, jew hemm prinċipji li jmorru iktar lil minn hekk. It-tnejn. Nemmnu fin-negozji, imma mbagħad nemmnu kemm in-negozji huma kruċjali biex joħolqu impjiegi ta' kwalità, biex tikber l-ekonomija tal-pajjiż, biex il-familji tagħna ikollhom livell ta' income u ta' għejxin aħjar. U hekk taħdem il-formula ekonomika illi dejjem użajna aħna, kontrarjament għal dawk ta' qabilna, li kienu jaħdmu bil-politika ekonomika tal-austerità. Xi tfisser? Meta tiġi l-ewwel farkan top, is-sikka ċinturin. Hekk ħadmu fl-2008, fl-2009, ollew il-kontijiet ta' kollox, ollew. Tawna bozza jew ftit iktar minn bozza waħda kienu dak iż-żmien. Dak is-sapport li kien tal-gvern dak iż-żmien is-salib ta' kriżi ekonomika. ċkejknek ħdejdik tal-lum, xieħtuħ kollu fuq in-nies. Kollu fuqkom xieħtuħ kienu fuqna. Aħna ħdimna bil-prinċipju kontrarju. U dak l-istess prinċipju li ħdimna bih fil-pandemija, qed nużawh illum meta ġejna biex inniedu dil-miżura. Xi tfisser? Kumpaniji llum ħallsu flat tax rate ta' 35%. B'dil-miżura fuq l-ewwel 250,000 euro taqlieħ, jiġifieri fuq l-ewwel $250,000 euro taqlieħ, ir-rata ta' taxxa se tinżel minn 35% għal 25%. Xi tfisser?
bħala frankar ta' taxxa. Għal dik il-kumpanija tfisser 25,000 euro ta' taxxa illi hija frankata. U dakinhar stess li nidejna din il-miżura, flaxija nsertajt kelli laqa ma' numru ta' persuni li jaħdmu fis-settur tal-kummerċ u kollha kienu entużjasti dwar din il-miżura. Qalu li kemm kienet meħtieġa f'dal mument. Ħadd memmen li konna se nagħmluha. Għaliex dal-pajjiż ilu jiddiskuti li xi darba inaqqas il-corporate tax rate għal snin twal. U niftakar senilu, ftit iktar minn senilu, kont qbad diskussjoni ma' Clyde Caruana u kont semmejtlu l-idea bdejna niddiskutu tajjeb il-ħażin illi wieħed iċaqlaqa u qbilna mbagħad illi din kienet se tkun miżura importanti anka ta' turija ta' fiduċja għan-negozji tagħna. Imma fil-laqa li kellim għan-negozjanti ħareġ punt wieħed li kien jaqbel eżatt ma' dak li jemminna li se jiġri jekk aħna nagħmlu din il-miżura. U x'qalulna? Li kull euro li ħajfrankaw fit-taxxa se jerġgħu jirriinvestuh u se jerġgħu jirriinvestuh ukoll f'żieda fil-pagi tal-ħaddiema tagħhom. Dak kien il-prinċipju li wassalna biex nagħmluha dil-miżura tant importanti. Issa naturalment, dil-miżura tidħol fis-seħħ biss jekk intom kollha li hawnhekk u jekk il-poplu kollu tagħna jagħtina l-fiduċja biex nistgħu immexxu l-pajjiż għal 5 snin li ġejjin. Imma tgħidu li sewwa. Ħsibtu fil-kumpaniji u fin-nies fil-ħaddiema tal-id, fis-self-employed, fil-professjonisti, dak ma ħsibtux? Da żgur li ħsibna. Mhux tal-li ħsibna, tal-li l-proposta li għamilna se tkun qed tfisser li 90 miljun euro fis-sena se jibqgħu fil-but tal-familji, tal-ħaddiema tagħna, tas-self-employed. U kif għamilniha? Kif ħdimna? L-kunċett ta' kif ħdimna wkoll. Badna il-tax bands, dak li jissejħu tax bands tat-taxxa, minn zero income sa ċertu ilieħ tħallas zero rate, u mbagħad taqleb għal 15%, u mbagħad taqleb għal 25% bħala rata ta' taxxa, eventwalment titla' għal 35%. U x'għamilna aħna? Waqqadna hemmhekk il-prinċipju tar-ruħ soċjali tagħna li ma ninsew qatt li żżajru lil batut. Ma qbadniex tax band bla doċċ, le, qbadna it-tax band ta' isfel. Mela xi jfisser? Badna t-tax band ta' isfel u wessajnieh il fuq. Dak se jkun ifisser rata ta' frankar ta' taxxa l kulħadd. Imma l-iktar li jibbenefika huma dawk li għandhom inkam baxx u inkam medju. Mela hemm ukoll ħaddimna l-prinċipju li aħna rridu nwiżnu l-iktar lil min jista' lanqas. X'qed tfisser? Żewġ ġenituri qed jaqalgħu 12,000 fuq l-ewwel 12,200 euro fis-sena mhux se jkunu qed iħallsu xejn taxxa fuq l-ewwel 12,200 euro. Imma ħsibna wkoll f'min huwa single, ħsibna wkoll f'min huwa miżżewweġ, ħsibna f'kulħadd. U dat tax saving kif ħajkun jedda 90 miljun? Se jkollna 24 miljun euro minnhom li se jkunu f'ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa aktar miżjuda, 24 miljun euro fis-sena, u 66 miljun euro fi frankar ta' taxxa li ħajbqgħu wkoll fil-but tan-nies li se jiġu frankati bit-twessieħ ta' dawn it-tax bands. Mela Iva Norbert ħsibna għan-negozji, se nibqgħu nkunu ta' spalla għan-negozji. Konna favur in-negozji fi żminijiet id-diffiċli ħseb war issa li l-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li jkollna l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea kollha. Grazzi, Prim Ministru. Se jkun qiegħed jirrispondi aktar mistoqsijiet taż-żgħażagħ il-Prim Ministru Robert Abela u ta' min wieħed jirrimarka wkoll f'dal-kuntest minn hawn il-Prim Ministru Robert Abela se jmur qiegħed jiftaħ u jinawgura l-kampanja uffiċjali taż-żgħażagħ Laburisti ġewwa l-Isla minn hawn u ftit minuti oħra. Luigi Sgendo, l-intervent tiegħek. Prim Ministru, di se tkun l-ewwel darba li se nivvota f'elezzjoni ġenerali.
Xtaqt nistaqsik, għalfejn żgħażagħ bħali għandhom jivvotaw u x'inhuma l-prijoritajiet tiegħek għas-settur edukattiv? Grazzi. Jiena xtaqt insaqsik domanda. Għaliex żgħażagħ bħalek m'għandux ikollhom id-dritt jikkontestaw ukoll? Dak l-għamilna għadu l-ewwel pass. Daħħalna l-vot 16 għax hemm minna fiż-żgħażagħ. Imma jiena lija nemmen illi mhux biss iż-żgħażagħ tagħna għandu jkollhom id-dritt li jikkontestaw, li jivvotaw, imma ukoll allaċċat ma' dak id-dritt li wieħed jivvota, irid jintrabat it-tieni dritt. Dak li wieħed jista' jmur quddiem il-poplu u jitlob il-fiduċja tiegħu biex jiġi elett fil-Parlament. U mbagħad il-poplu jagħti l-ġudizzju tiegħu. Iftakar ftit għasta xhur issa ftit ta' snin ilu kellna episodju fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar fejn dak li suppost sar il-Viċi Sindku ma setax isir il-Viċi Sindku minkejja li l-poplu taħ il-fiduċja tiegħu minħabba l-impediment tal-età. Għalija kienet xi ħaġa illi ma kienet tagħmel ebda sens. L-poplu la seta' jikkontesta għax il-rekwiżit li wieħed jikkontesta fil-kunsilli lokali huwa wieħed kien differenti dak iż-żmien. Kif mbagħad minkejja li l-poplu tkellem ma tkunx tista' ssir Viċi Sindku. Dak il-passat issa irdu nħarsu lejn il-futur. U l-ewwel pass għamilnieh b'din il-bidla importanti ħafna hija turija ta' fiduċja fil-kwalitajiet taż-żgħażagħ li ma nsejħilhomx il-mexxejja ta' għada, iż-żgħażagħ huma il-mexxejja tal-lum. U rajnija il-perspettiva li għandhom iż-żgħażagħ ta' tmexxija, il-viżjoni li għandhom tal-ħajja. Tant tieħu pjaċir titkellem ma' żgħażagħ, tisma' l-esperjenzi tagħhom, tisma' x'inhuma l-prijoritajiet tagħhom u f'dak il-manifest li se nkunu qegħdin nippubblikaw fil-jiem li ġejjin hemm ħafna illi ġie xprunat mill-prijoritajiet il-ġodda u l-prijoritajiet taż-żgħażagħ tagħna. Għamilna ħafna miżuri li huma targeti taż-żgħażagħ, imma għamilna wkoll ħafna miżuri li huma targeti tal-pajjiż mod ġenerali li jinkorporaw fihom il-viżjoni taż-żgħażagħ tagħna. U dak li tkellimna dwaru issa, id-dritt, mhux biss id-dritt li ż-żgħażagħ jivvotaw, imma li ż-żgħażagħ ta' taħt 18-il sena, jiġifieri bejn 16 u 18-il sena, li jistgħu jikkontestaw elezzjoni ġenerali. Nemmen li għandu jkun wieħed mill-punti ta' riforma tal-liġi elettorali u tas-sistema elettorali tagħna illi hija diskussjoni li bil-fors irridu naqbduha fil-leġislatura li jmiss. Hemm ħafna xi jsir, hemm ħafna xi jiġi diskuss, imma nemmen li wieħed ukoll għandu jħalli d-diskussjoni libera għaddej hemmhekk sabiex nisimgħu dwar is-sistema elettorali li ejja ngħidu wkoll li tul dal-aħħar snin qdietna għal 20 ta' snin. Ma bħal kull sistema oħra ikun hemm lok ta' titjib. Hemm diversi suġġetti li nistgħu niddiskutu dwarha, ma rridx inkun jien illum illi nikkundizzjona dik id-diskussjoni ma stajtx ma ngħidx dak li nemmen dwaru illi żagħżugħ ta' 16 u 17-il sena barra li jkollu dritt tal-vot għandu jkollu wkoll id-dritt illi jikkontesta u nemmen illi bħala pajjiż għandna immorru għal dan il-pass. U il-vot x'inhuwa? L-ikbar turija ta' tisħiħ tad-demokrazija. U għalhekk aħna kulħadd għandu dritt li jivvota għaliex il-vot huwa l-iprem manifestazzjoni tal-rieda tal-poplu f'soċjetà demokratika, ħilsa u libera. U għalhekk l-importanza li kull wieħed u waħda minnkom fis-26 ta' Marzu teżerċitaw id-dritt tal-vot tagħkom għaliex hija bil-fiduċja tagħkom illi dan il-moviment jista' jkompli jagħmel tibdil f'dan il-pajjiż, jista' jkompli jmexxi dan il-pajjiż għal qudiem. Nistgħu nibqgħu noħolqu il-ġid għal dan il-pajjiż u nistgħu mbagħad ukoll nimplementaw dal-manifest elettorali ambizzjuż ħafna illi għandna imma li bil-fiduċja tagħkom determinati illi nwassluh. Imbagħad
biex naqqat ukoll mad-diskussjoni dwar l-importanza li kulħadd jivvota is-suġġett tal-edukazzjoni, kemm huwa importanti. U l-importanza ta' dan is-settur għal dan il-moviment hija għaliex nemmnu illi l-edukazzjoni hija dik li dik iċ-ċavetta illi tagħtik l-opportunità illi tavvanza l qudiem fil-ħajja. Int min int u ġej minn fejn ġej. U għaliex dan huwa il-moviment tal-mobilità soċjali. Għaliex ma jħares lej iben jew bint min int, ma jħares lej x'inhuma l-ascendenti tiegħek, min hu missierek jew min hu ommok jew min hu mannanniet. Int min int għandu jkollok opportunitajiet indaqs li tavvanza l qudiem. U l-edukazzjoni ittik dik iċ-ċavetta. U għalhekk li l-manifest elettorali tagħna se jkollu setta miżuri li huma ambizzjużi ħafna għal dan is-settur, proposti li huma student oriented u li jduru mbagħad mal-esperjenza edukattiva tal-istudenti. U mbagħad il-prijorità tagħna hemmhekk hija li kull student ikollu esperjenza edukattiva li tkun waħda pożittiva li ikollha mbagħad żewġ għanijiet. L-ewwel qed tittieħ lodda sabiex ikun jista' jagħmel dak ix-xogħol li jħobb jagħmel u fl-istess ħin imbagħad nippreparaw liż-żgħażagħ tagħna għal ħtiġijiet ta' industriji ġodda. Ftit tal-jimilu kont l-Emcast u tara s-setturi ġodda li fihom qed jistudjaw iż-żgħażagħ tagħna. U mbagħad fil-laqat illi jkolli fl-uffiċċju tiegħi ma' investituri f'pajjiżna tara kemm hemm areas li l-industrija qed titlob li jkollha aktar riżorsi umani. Għalihom insemmi s-settur tal-avjazzjoni. Tant iltqajt ma' studenti fl-Emcast li qegħdin jistudjaw f'da s-settur, tant importanti li issa wara l-pandemija se jkompli jikber u jikber sostanzjalment. Tara s-settur fuq naħa u se nkunu qed inħabbru aktar investimenti hemmhekk is-settur illi qed jitlob li jkollu aktar ħaddiema u ħaddiema li jkollhom inkam ta' kwalità. U mill-banda l-oħra fil-qasam edukattiv fl-Emcast tara tant żgħażagħ li qegħdin jistudjaw f'din l-erja. Imbagħad naqqa ta' ieħor ma' dawk iż-żewġ għanijiet li tkellim dwarhom li jkollna metodi b'saħħithom ta' identifikazzjoni biex narfu l-ħiliet ta' tfal sa minn età żgħira. Anka f'suġġetti forsi mhux tradizzjonali. L-arti, nsemmi l-arti, importanti immens. Insemmi l-isport. U hemmhekk fejn fl-Emcast terġajt ħadd tant pjaċir illi rajt tant żgħażagħ illi mill-isport qed jaraw karriera. Jien nemmen li mill-isport wieħed jista' jkollu karriera. U dan kollu kif se nkunu qed nimplementawh bil-kredibilità li għandna. Kredibilità li timxi għal kull settur u f'da s-settur, ħansemmi eżempju konkret tal-kredibilità kif ħdimna fil-qasam edukattiv, insemmi l-garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol li daħħalna u għada fis-seħħ ukoll u x'ġabet magħha din il-garanzija li tajna. Miżura li waslet għal waħda mill-anqas rati ta' qatt fost iż-żgħażagħ tagħna, waħda mill-onqos rati fl-Unjoni Ewropea sħiħa u waħda mill-anqas dipendenzi fuq il-benefiċċji soċjali miż-żgħażagħ tagħna. U għalhekk rridu nibqgħu naraw li nkabru l-opportunitajiet anke fejn jidħlu suġġetti vokazzjonali ma' iva l-edukazzjoni hija settur li anke fil-manifest elettorali tagħna se jkollu priorità ewlenija. Apparti iż-żgħażagħ kienu wkoll il-pensjonanti li ibbenefikaw minn kwalità ta' ħajja aħjar. U fostna infatti għandna lil Joe u lil Francis Zara li xtaqgħu jkellmu lill-Prim Ministru. Prim Ministru, għandna onur li qegħdin hawnhekk nieħdu l-opportunità li nistgħu nitkellmu miegħek. Mela. X'kont se ngħid. Dawn l-aħħar 8 snin li jiena fil-Gvern Laburista qed ngħixu ħafna aħjar. Kapriċċ nistgħu nagħmluh, mediċini m'għadniex insibu out of stock. U mbagħad smajtek titkellem li jekk il-Partit Laburista jerġa' jieħu il-fiduċja ħatarġa' iżżid
il-pensjonijiet. Dana beħsibek li tibqa' tarġa' iżżidna kull sena bħalma konna qed nagħmlu. Grazzi bil-qoddim. Għax nafu l-mija, nafu fejn qegħdin. Thank you. Grazzi Joe, ħadgost ħafna li rajtek. Maħna tafu fej qegħdin u dak li nwedu inwettquh. Fil-manifest elettorali tal-2017 konna wedna żieda fil-pensjonijiet ta' 8 euro fil-ġimgħa. Mhux tal-li wasalna liha, tal-li tajni żjed. Did-darba qegħdin inwedu li jekk intom terġgħu tagħtuna l-fiduċja tagħkom, iż-żieda fil-pensjonijiet fil-leġislatura li jmiss se tkun ta' 15 euro fil-ġimgħa. Jiġifieri Joe, dik se tkun tfisser li fuq medda ta' 5 snin iż-żieda fil-pensjoni tiegħek se tkun ta' 2340 euro. Fuq medda ta' 5 snin. Imma mhux hekk biss semmejt il-kwistjoni tal-mediċini wkoll. Għaliex iż-żidiet li aħna qegħdin nagħtu ma tixtarhom f'iżolament, imma tittarhom ukoll fil-kuntest ta' pakkett sħiħ. U tajjeb illi ngħidlek ukoll li iż-żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa ma tinkludix fiha l-għoli tal-ħajja. Il-mekkaniżmu tal-għoli tal-ħajja jekk se jkun qed jinħadem bil-kola kif huwa llum, jew jekk se jkun qed jinħadem bil-mekkaniżmu l-ġdid li qegħdin nagħmlu li huwa iktar ġeneruż, se jkun bżieda ma' dik iż-żieda fil-pensjoni li aħna se nkunu qed nagħtu. Dik ċari ħafna fuqha. Imma mbagħad l-investiment ieħor fil-mediċini. Li aħna rridu naslu biex fil-leġislatura li jmiss il-mediċini kollha fil-formularju għall-anzjani tagħna ikunu b'xejn. U ma' dan qed nitkellmu wkoll twessih fil-formularju. Mela l-mediċini fil-formularju kollha b'xejn u twessih fil-formularju. Jiġifieri ġo l-formularju dejjem jiddaħħlu aktar mediċini. Insemmi wkoll kif mhux biss tajna żiediet fil-pensjonijiet, żieda wara żieda, imma kellek ħafna nies li ma kinux intitolati għal pensjoni, partikolarment qed tgħidli waħda minnhom. L-esperjenzi reali tan-nies daw, nisa li kellhom 10 snin bej wieħed ieħor ta' bolol imħallsa ma li ma kinux intitolati għal pensjoni. U li rċivew pensjoni għall-ewwel darba, jew irċivew bonus għall-ewwel darba. Hemm min diġà rċieva il-pensjoni, hemm min se jkun qed jirċievi għall-ewwel darba jew l-bonus fil-ġimgħat illi ġejjin, daw id-differenzi li għamilna fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. U għaliex fl-aħħar mill-aħħar għaliex nemmnu fil-pensjonanti tagħna. Li kieku ma kienx għall-pensjonanti tagħna, r-realtà hija li dal-pajjiż għadu kolonja. U allura dal-pajjiż għandu l-obbligu li jagħti lura lill-pensjonanti ħajpattilhom lura ftit mill-ħafna li jagħmlu għall-pajjiż. Imma xi trid biex tagħmel dan kollu? Biex tkun tista' tagħti dal-benefiċċji kollha. Tal-mediċini waħda dil-ġimgħa kelli l-opportunità ġejt mistoqsi mill-midja, spjegajt kif fuq medda ta' 5 snin kemm 20 ta' miljuni se tkun qiegħda tiswa miżura waħda. Bżieda mbagħad ma' tant miżuri oħrajn, l-ewwel 5 miżuri tagħna se jkunu qed jiswew 1,390 miljun euro. Somma kbira ta' flus. Tista' tagħmel dak l-investiment kollu fin-nies għax ikollok ekonomija b'saħħitha. U għalhekk li d-deċiżjoni tas-26 ta' Marzu hija dwar min lil min dan il-poplu se jafda biex imexxil dan il-pajjiż
fażi tant importanti ta' rkupru ekonomiku, fażi fejn il-Kummissjoni Ewropea tbassar li aħna jkollna l-ikbar tkabbir ekonomiku fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. M'hemmx dubju li dal-gvern wera li huwa l-uniku partit li għandu il-kredenzjali biex jimmaneġġja b'mod tajjeb il-finanzi u l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Fostna Prim Ministru hawn ukoll Valerie Brinkat hija occupational therapist, ta' 3 żgħażagħ bl-awtiżmu. Valerie, nistiednek sabiex tagħmel l-aħħar intervent tiegħek lill-Prim Ministru Roberta Bela. Prim Ministru, l-ewwel nett bħalma taf inti kellna opportunità, ħafna opportunitajiet li nitkellmu inti u ħadd pjaċir għax dejjem smajtna u inkludejtna aħna bħala ġenituri bħala assoċjazzjoni wkoll fid-deċiżjonijiet u fil-pjanijiet tal-proġetti u l-inizjattivi li kellek għalina. Bħalma semmew jiena għandi 3 żgħażagħ illum il-ġurnata li għandhom il-kundizzjoni tal-awtiżmu u kif ukoll sena ilu gradwajt bħala occupational therapist u nixtieq l-ewwel nett nirringrazzjak. Nixtieq nirringrazzjak l-ewwel nett l-inizjattiva speċjalment ta' Sensibility Scheme li dik jipprovdi għajnuna fil-fondi biex aħna noħolqu sensory room fid-djarna biex aħna nkunu nistgħu ngħixu u kollha kwalità aħjar bħala ġenituri li għandhom il-kundizzjonijiet tal-awtiżmu u anki dawk id-diżabilitajiet li jkollhom problemi ta' sensorjali. Kif ukoll l-ispazji miftuħa hija importanti speċjalment għalina ġenituri u għall-familji tagħna fejn jkollna ħafna tensjoni fil-familja mad-tfal tagħna u dan ħajkun qed jgħin waħda għas-saħħa mentali tagħna bħala familja. U kif ukoll għall-familji għall-tfal tagħna fejn ħajkollhom daw ispazji biex igawdu l-arja nadifa fil-viċin. Nixtieq insellem lil Ġulja u hekk għal spazju miftuħ li għajnitna rendi wkoll. Thank you ħafna. Nixtieq nsaqsi jekk il-gvern jerġa' jieħu l-fiduċja fl-elezzjoni li jmiss. Inti kif tista' tgħinna, tkompli tgħinna lilna bħala familji tagħna. Thanks. Valerie, nixtieq nagħti l-grazzi tiegħi f'isem il-poplu kollu lejk u lej ħafna nies li jaħdmu f'dan is-settur tad-dedikazzjoni tagħkom, tal-mod passjonat li beħ taħdmu. Sinċerament, grazzi. U nirringrazzja lilek b'mod partikolari tal-kuraġġ li dejjem tagħmilli kull darba li nitkellem miegħek. Iva, nserraħlek moħħok u nserraħ kull min jaħdem f'dan is-settur u kull min għandu bżonn kwalunkwe forma ta' għajnuna f'dan il-qasam illi il-futur ta' pajjiżna se jkun wieħed isbaħ aktar inklusiv kif ukoll aktar aċċessibbli. Ħanibda bl-iskema li għamilt referenza li għal sensibility. Se naraw illi aktar ġenituri ta' tfal b'awtiżmu joħolqu jkunu jistgħu jkollhom il-faċilità li jiġu intitolati għal din l-iskema u allura ikollhom il-faċilità li jibnu l-multi-sensory room ġewwa darhom stess hemmhekk allura qed nitkellmu. Nemmnu li tfal kif semmejt inti wkoll għandhom ħafna xi benefikaw minn din l-għajnuna għaliex dal-kmamar semmejta inti wkoll ikunu mamra apposta biex jgħinu fl-iżvilupp ta' tfal. Imbagħad nemmnu wkoll bħala punt ta' prinċipju illi l-ħajja u s-sem attiv ġewwa l-komunità huma t-triq il-qudiem biex niżguraw inklużjoni vera. U allura fil-waqt li se nkomplu nibnu djar residenzjali ġodda, u qed nitkellmu allura hekk fil-komunitajiet u għal persuni li għandhom diżabilità, se ninvestu aktar f'erjas ta' servizzi ġodda ta' assistenza personali kif ukoll skemi li bihom persuni b'diżabilità jistgħu jibqgħu jgħixu ħajja attiva fil-komunità illi ikunu draw fiha, ikunu trabbew fiha. U għal dan il-għan mbagħad se niftħu community hub ġdid fit-Tramuntana
ta' Malta fejn persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jirċievu taħriġ li huwa wieħed speċjalizzat biex jgħixu ħajja aktar indipendenti. M'hemmx dubju dan is-settur huwa ta' priorità kbira għal dan il-gvern. Imma biex iwettqu dan kollu li tkellimna dwaru llum fis-26 ta' Marzu jeħtieġ illi tatuna il-fiduċja tagħkom. Biex inwettqu dan kollu għandna bżonn l-għajnuna tagħkom, kunu parti mill-kampanja Malta flimkien għaliex dan kollu nissiġillawh fis-26 ta' Marzu irridu inħadnu prinċipju wieħed. Malta flimkien il-futur sabiħ. Grazzi. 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 Grazzi.